Pajjiżna għandu l-ewwel strateġija nazzjonali għas-sajt li tkopri l-10 snin li ġejjin. Għandha 4 pilastri ewlenin: it-tmexxija sostenibbli tas-sajt, it-tiġdid minn ġenerazzjoni għal oħra, l-infrastruttura tas-sajt u l-edukazzjoni u t-taħriġ. Il-koll iġibu magħhom 20 għan u 86 miżura. Id-Direttur Ġenerali fil-Ministeru għas-Sajt Bjorn Azzopardi spjega li l-istrateġija tfasslet wara proċess ta' konsultazzjoni. Saru 37 laqgħa ma' 282 sajjiet. Li l-istrateġija tinsab għal konsultazzjoni pubblika. Dan is-settur mimli sfidi, għandek flotta ta' dajes li hija antika, l-età medja tas-sajjieda qiegħda dejjem tola, qed naraw inqas żgħażagħ interessati li jidħlu f'dan is-settur, ma dan kollu dan is-settur minkejja li jikkontribwixxi ftit fl-ekonomija tal-pajjiż għandu pożizzjoni strateġika ħafna minħabba s-sigurtà tal-ikel ukoll. Il-President tal-Federazzjoni Maltija s-Sajt, Gerald Vella, tkellem dwar l-importanza li s-sajjieda rikreazzjonali jipprattikaw id-delizzju b'mod sostenibbli. Il-maġġoranza tas-sajjieda rikreazzjonali, jiġifieri qed ngħidu dawk li ma jdaħlux il-ħut, il-pixkerija, eċetera, u jaħdmu b'mod sostenibbli, l-maġġoranza assoluta ħanejtek, imma dejjem ikun hemm iż-żminiet jinbidlu. U għal daqstant din l-istrateġija dejjem tkun iktar effettiva skont il-ħut li kollok, skont iż-żminijiet li kollok u skont is-sitwazzjoni li l-pajjiż ikun fihom. Is-Segretarju Parlamentari għas-Sajd u l-Akwakultura Alicia Buġejja Sajd saħqet li dan huwa dokument infassal mis-sajjieda għas-sajjieda frott 4 snin ta' konsultazzjonijiet f'kull port tas-sajd biex ikun ċar fejn qiegħed is-settur illum u fejn irid jasal fl-10 snin li ġejjin b'enfasi wkoll fuq l-element uman. Il-Ministru għall-Agrikoltura u s-Sajd Anton Refalo iddeskriva l-istrateġija bħala legat nazzjonali li jrid ikompli jitħaddem ikun min ikun fil-Gvern. Qal li s-settur qed jaffaċċja sfidi bħal tibdil fil-klima. Iżda b'viżjoni u pjan ċar jista' jibqa' sostenibbli jattira iż-żgħażagħ u jkompli jagħti identità, kultura u tradizzjonijiet lill poplu Malti u Awċi.